nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Għawna ħna għadna, għad nistreħ ftit. Dil-arja emnuni tiftaħlek l-aptit. Imbat, għaw dik il-koka vera ta' fis-sajjar. Ejdu li xinti tikol, nejduwa, inħobb nikol ejjin, ma inħobb naqraw kol. Ullum, ħanaqralkom ktieb illi jismu Il-kamra tal-bejt tad-dar tat-Tzija. Id-dar il-ġdida li marret toqgħod fiha t-Tzija ma kienet ġdida xejn. It-Tzija kienet parrukkiera u kellha ħanut tas-sliema. Il-ħanut kellu 3 sulari, kamra tal-bejt u bejt. Kien hemm ukoll ġnien kbir mhux ħażin. Marija kienet tħobb taqta' u tiekol ir-rummien bnin li kien jikber b'abbundanza li ma bħala. It-Tzija kienet xebed ġejja u sejra minn San Ġiljan għal tas-Sliema minħabba x-xogħol tagħha. L-ħanut kellu 3 sulari, it-Tzija u Tziju ddeċidew li jagħmlu kamra bil-kċina minn flok il-ġnien u jużaw is-sular ta' fuq net biex jorqdu. Bekk kienu jiffrankaw l-iskariċ biex jaslu l-ħanut u hekk sar. Marija ma felħitx meta rat dawk is-siġar tar-rummin jinqalaw biex minn flokhom issir il-kċina. It-Tziju qalilha lill-ġardinar kien qalaħħom bil-galbu biex jinżeraw fl-għalqa tiegħu. Marija xorta waħda kellha qalba sewda ħafna. Meta Tzija kienet tkun qed taħdem isfel u Tziju kien imur jixtri, Marija kienet titla' fuq u toqgħod iddur mal-kmamar. Qatt ma kienet rat l-amara ta' Tzija għax hi kien dejjem moħħa fl-għalqa li kien hemm ħdejn fid-dar ta' San Ġiljan. L-għalqa tiegħi kemm qed inħoss in-nuqqas tiegħek. Ħanerġa' noħodha di. Għalqa tiegħi kemm qed inħoss in-nuqqas tiegħek. Dik ir-riħa tal-ħaxix, tal-ħamrija, tal-fjuri, dak in-naħal li tant kont nibża minnu dawk il-frifet u n-nanna koli. Issa fejn sa narhom kienet tistaqsi lilha nfisha. Iżda Marija kellha tidra. Iddur fil-kamra tas-sodda ta' Tzija. Tipprova xi pari msilet minn ta' Tzija jew xi ġawar sabiħ. It-Tzija kellha set bi3 biċċiet. Mera, moxt u xkupilja tax-xar. B'dawk l-imsielet u dak il-ġawar, Marija kienet tidħol ġo dinja oħra u tispiċċa tilbes xi żarbun bit-takkuna u tagħmel sfilata tal-moda. Darba waħda Marija semet il-ħna ta' tfal li kienu qed jilagħbu fil-viċin. Marija neħħit kollox minn fuqha u ġriet lejn il-kamra tal-banju fejn kien hemm tieqa li kienet tagħti għal fuq ħafna ġonna fil-qrib. Min ġo t-tieqa rat tifla li kienet tidher tal-istess età tagħha. Mela ħanerġa'.
Min ġottieqa rat tifla li kienet tidher tal-istess seta tagħha. Tifel ta' madwar 4 snin u tifel ieħor li kien għadu ma jimxix. It-tifel il-kbir kien qed isuq rota waqt li ż-żgħir kien qed jilgħab fil-ħamrija. It-tifla kienet qed taqtax il-arinġ. F'daqqa u l-ħin il-missier sejjaħ lit-tifla biex tipprattika ftit il-vjolin. Kemm bdiet tgħid Marija ixtaqet ġnien bħal dak. Għadet sew mistoħbija wara l-purtieri biex ma jarawix. Meta Marija kienet tisma' l-tfal, kienet toqgħod tissindika. Kienet lena tagħha. Meta ma tisma' lil ħadd, kienet titla' fil-kamra tal-bejt. U kienet ħanerġa'. Meta ma tisma' lil ħadd, kienet titla' fil-kamra tal-bejt li kienet tant kiesħa. Kienet toqgħod gerfex qalb tant u tant imbarazz li kellu tziju. L-aktar li kienet tħobb kienu il-kxaxen mimlijin ritratti antiki. Meta dawk it-tfal kienu joqogħdu ħdejn it-tzija, kienu joħorġu jilagħbu fil-ġinien tagħhom. Marija xorta setet tarahom fil-kamra ta' ħdejn il-bejt għax kien hemm tieqa oħra. Ħaġa stramba kienet li Marija bdiet tħoss ħafna bart f'dik il-kamra. Dan xejn ma kien normali, speċjalment fil-ġranet sajfin. Darba Marija fetħet qalba mazzija. Mazziju. Darba Marija fetħet qalba mazziju li tant kienet tħobb. Zi, jien noqgħod nara li tfal taħdejna jilagħbu fil-ġnien tagħhom. Inħoss wisq in-nuqqas tal-ħbieb li kelli u l-għalqa taħdejn id-dar ta' San Ġiljan u nħobb nitla' fuq fil-kamra tal-bejt noqgħod nara ritratti antiki. Imma fuq inħoss ħafna bart u jkolli ninżel malajr. Sewwa tagħmel tinżel isfel għax dawk ir-ritratti ta' ħbieb tagħna ħanerġa'. Sew tagħmel tinżel l-isfel għax dawk ir-ritratti ta' ħbieb tagħna li mietu ħafna snin ilu. Tħoss il-bart għax ma jridukx hemm fuq, hemm titlax. Leħnu kien qawwi u wiċċu kien irrabjat. Marija ma marritx aktar għand it-tzija. Omma tħasbet u staqsita x'kien ġara. Jekk Marija kienet tagħmel kollox, tikdeb żgur li ma kienitx. Qalet lill-omma li t-tziju qalilha biex fil-kamra tal-bejt ma titlax għax in-nies li jidhru fir-ritratti ma jriduhiex. Marija issa kienet twerwret malli semet dan u ma lqitx għajn majn. Darba waħda Marija qalet li tziju, dan x'fettillek Giuseppi, mortejt lil Marija li n-nies fir-ritratti ma jriduhiex fil-kamra tal-bejt. Marija lanqas torqod ma tista' qabadni l-ġuħ. Ħanieqaf naqra u sammunni kol xi ħaġa.